L-uċuħ tal-passat komplew jiddominaw il-pjattaformi tal-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif l-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Pawlu Borċ Olivier li hu sinonimu mal-amministrazzjoni Gonzi PN ipparteċipa f'dibattitu fuq Newsbook. Dibattitu li wera kemm fil-Partit Nazzjonalista ma nbidel assolutament xejn. Tant li waqt id-dibattitu Pawlu Borċ Olivier ma setax jirreżisti milli jiddikjara li l-ġenerazzjoni tal-Wan u allura daw kollha li b'xi mod jew ieħor kienu parti mill-istorja tal-istazzjon, inkluż is-segwaċi numerużi tiegħu, hija ġenerazzjoni li tqallak. Jekk ħatibqa' b'din l-attitudni tipika mhux biss tiegħek, imma tan-nies kollha illi telgħu fil-ġenerazzjoni tas-Super One li tqallak. Dikjarazzjoni li sostna u kkonferma bla tlaqliq ta' xejn meta konfrontat mill-avukat Charlon Guder. Da mhux attakk. Ippermett lu żgur li le. Inti Ġenerazzjoni li tqallak. Iva. Borċ Olivier saħansitra ġustifika l-argument tiegħu b'aktar diskors ta' mibeda kontra l-ġurnalisti li tul is-snin esponew l-aġir diviżiv ta' gvernijiet nazzjonalisti tal-passat. Jien irreferejt għal selezzjoni ta' ġurnalisti. Fosthom jien l-ewwel wieħed. Fosthom inti l-ewwel wieħed li qed tuża Bħala ġenerazzjoni li tqallak.